l-Omna Marija u tas-saħħa u fiġlina nagħmlu l-att ta' konsagrazzjoni tagħna nfusna il-Verġin Marija. Sirikom se xulħad jagħmel dan ta' affidament lejn Marija u tgħidu miegħi. O Verġini Marija, li jibnet Ġesu minn fuq is-salib ħadnek bħala l-om tas-saħħa tagħna. Itfa' ħarslek fuqna. Nħossuna tant dgħajfin f'ruħna u ġisimna. Waqt li nibed il-batijiet ta' din il-ħajja, aħna nikkonsakrawlek lil nfusna. Biex inti tfissaqna li jibnet Ġesu. Il-ħajja tant imwera, aħna nikkonsakrawlek djarna. Il-familji tagħna u l-għażiża rtwelidna biex inti ssaħħahom bil-ħarsien ħanin tiegħek. Kun dejjem inti r-reġina ta' qlubna biex qatt ma niġġarfu fil-ħajja tagħna. U jekk jiġrilna li naqgħu f'xi ħtija, kun instess li tnewwilna jdejk u terfana ħalli mill-ġdid nieħdu s-saħħa. O Marija, aħna ninsejħulek tant bil-qalb bit-titlu ta' saħħa tal-morda. Għamel li nifqu dejjem iżjed. Il-mart tagħna mhuwiex dak tal-ġisem, imma dak tal-ruħ. O Marija Om tas-saħħa, aħna nafu tajjeb li ħadd qatt ma resaq lejk u inti nsejtu. Għalhekk aħna l-midinbin fik insibu l-kien tagħna. Tinsini xo Marija, lanqas fil-mart tal-ġisem tagħna. Il-kol kemm aħna għandna lil-niesna u lil-ħbiebna lil-mart tagħhom sammarhom ma' sodda. Jekk kienu taġit għalihom. Aqlalhom mingħand ibnek Ġesu il-fejqan tal-ġisem tagħhom. Imma u Marija, jekk irrida talla li aħna nistaffew minn ħtijietna bil-tbatija tal-ġisem, għatina l-anqas li nġarbu bis-sabar il-tbatijiet tagħna u tan-niesna. Għenna biex il-martana fejqinna l-ġriri ta' ruħna. O Madonna tas-saħħa, għatina fuq kollox il-paċi u lena biex din il-ħajja tkun tħejja tas-sew għal-ħajja l-ħara li qatt ma tintemm. Amen. Saħħa tal-morda, għajnuna tal-insana, farax tal-ibni ġdid.
Thank you.